Aħna ħbieb nkomplu dawn l-eżerċizzi virtwali dis-sena minħabba r-realtà li din nexu rridu nirrispettaw id-distanza soċjali minn xulxejn. Però a volte fossi in bedin, però nemmeli ma odin fil-spirtu, fil-sibijiet, e jo nitolbu talba xkejkna dejjem fil-bidu ta' dan isib xkejkem ta' 10 minuti li naqsmu fl-imkien. Mulej, edin nirriflettu fl-imkien min inta lija. Għenna mulej għalli kull wieħed u għadha minna inwieġbu din il-mistoqsija bis-sinċerità. Mhux bis-sibijiet, però bil-qalb, bruħna kollha kemm hi, ġisimna kollu kemm hu. Bl-affettività, bis-saħħa fiżika u spiritwali. Min int Ġesu għalija? Min int? Għallimna hu mulej. Permezz tal-kelma tiegħek u permezz tal-Knisja tiegħek għallimna, permezz tal-ħajja tal-esperjenza, għallimna min int Ġesu, min int għalija. Amen. Min hu Ġesu għalija? Ġesu huwa l-fqir. L-fqir. U li kien ta' kondizzjoni ta' Alla li hu, iċċekken li l-nifsu u sar bniedem. U sar bniedem fqir. Seta twilet sultan f'xi palazz, seta għex ta' sinjur. Xorta kienet tkun umiljazzjoni minn Alla jsir sinjur. Però le, Alla iddeċida jsir fqir. Twilet pala fqir, għex ta' fqir, u mit ta' kriminal, abbandonat fqir. Erwin, fussalib. Xejn. U kemm il-darba Ġesu fil-ħajja tiegħu identifika ruħu mal-fqir. Kemm insemmilkom biss l-Evanġelu ta' San Matteo. Chapter, kapitlu 25. Nafuħta min jaf kemm il-darba smajnieh fil-qoddies. Kom bil-ġuħ tmajtuni, kont bilaċ u sqejtuni, kont eri li bistuni, kont barrani il-qajtuni, kont marit u fil-ħabs u ġejtu iż-żuruni. Però meta mulej, meta rajnik hekk fil-bżonn, kull darba li tgħin li xi ħadd fqir qed tgħin lil Ġesu stess. Minu Ġesu għalija u għall-fqir. Kull darba li nintaqa' ma' xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna tiegħi, daku Ġesu. Daku Ġesu. U jekk jien ngħaddi nibqgħaddej nabbanduna lil Ġesu. Għandna li tant ngħidu li għandna nsaru, nfittxu lil mulej u għand se nsaqsu, ħafna jsaqsu, fejn hu l-mulej, fejn hu Ġesu? F'kull min hu fqir, f'kull min għandu bżonn. U l-ikbar faqar tal-lum mhux il-ġuħ, l-ikbar faqar tal-lum laqsu għall-mart. Is-solitudni. Anki din tal-COVID-19, l-ikbar problema li għandna hija s-solitudni. Ħafna anzjani li literalment abbandonati. U sumu ħidhom. U ovvjament ħabba l-mardu kollox ħadd ma jżurhom aktar is-solitudni. Però mhux biss fl-anzjani, il-loneliness li wieħed iħossu waħdu anke fiż-żgħażagħ tagħna. Kull min għandu bżonn xi għajnuna dak hu Ġesu. U inti x'inhi tweġiba tiegħek? Tiftakru l-istorja jiktiba it-tabib San Luqa, no? Kollega tiegħi. Is-Samaritan it-tajjeb. Dak l-episodju ta' wieħed li dar fuq il-ħallelin u ħallew hemm kważi mejjed f'nofs it-triq. Fl-istorja Ġesu jgħid li għaddi l-ewwel il-qassis u jibqgħaddej. Jaraħ, però jibqgħaddej. Hemm hija l-ipokrisija. L-ipokrisija ta' dak li jitlob l-qassisu minn fejn kien ġej, mit-tempju, mit-tempju ta' Ġerusalem. U x'kienet jagħmel fit-tempju jitlob. Però hija ipokrisija. Li inti sseħħ lil Alla missier imbagħad tara lil ħuk fil-bżonn u tibqa' dej. Bli ma dritt titlob il-ħobżna ta' kuljum, imbagħad m'intix lest li taqsmu ma' minnu bil-ġuħ, ma' min għandu bżonn. Noqgħod attenti ħbieb ta' għaliex reliġjon mingħajr opri ta' ħnina hija ideoloġija
Vojta. Ja bla sens. Fidej bla opre ta hnina, bla opra opre ta tajnuna, ta solidarieta li minu fil-bżon, ija gidba, ija fidej mejta. Li inti tgħid li tobli l-alla qalbek kollha li ma tarax, imbagħad ma tħobbx il-ħuk li taraf fil-bżon, hija gidba, hija gidba. Imbagħad għadda Levita, mhux hekk fl-istorja, il-Levita speċjalista tal-liġi. Il-liġi ħobb li l-alla b'qalbi kollha, ħobb il-proxmu bħalek kien nifsek, liġi mhux biex ta' Ġesu fl-Antik Testament, fir-reliġjonijiet kollha, ħobb il-proxmu bħalek kien nifsek. Kuċ teorija, ħafna klim, anki jen stessa, ħafna eżerċizzi, paroli, pero fil-provi kollox kien jgħidu nġorġ. Kien jiġi dak il-moment ta' xi ħadd li għandu bżonn l-għajnuna tiegħek, jalla mit-teorija mill-ħafna klim u ħafna pritki li ngħidu li nisimgħu, nagħmlu pas-Samaritani tajjeb, it-tielet wieħed fl-istorja. Li kif ra dak li kien fil-bżonn ra il-ħuh ra l-alla fil-wiċċ ta' ħuh batut. Minu Ġesu? Il-fqir. Ħafna drabi Ġesu nsejħu l-Samaritani tajjeb. Għalina kien Samaritani tajjeb Ġesu. Però kon nista' npoġġu lil Ġesu f'dak il-fqir li hemm fit-triq. Il-barani, l-anzjan, id-drug addict, dak iż-żagħżugħ li mitluf iħossu waħdu, il-marit. U tant nies, jista' jkun xi ħadd li jgħix miegħek qed taħt l-istess saqaf ta' darek huwa fqir. Kull min għandu bżonn għajnuna tiegħek. Dak hu Ġesu, il-fqir. Ejja nwieġbu għal din is-sejħa pas-Samaritani tajjeb. L-ewwel resaq leh. Ħbieb jekk irridu nħobbu u nagħmlu għażla preferenzjali għal foqra kif għandha tkun l-għażla ta' kull nisrani għażla preferenzjali għal fqir. Titersa lejn il-fqir li mħabba qatt ma tiġi minn fuq għal isfel. Imħabba dejjem huwa minn isfel għal fuq. Alla ma ħabniex mis-sema. Alla niżel u sar bniedem u ħabna minn isfel għal fuq. L-ebda kompless ta' superjorità. Xi kultant forsi biex ngħinu l-oħrajn inħossuna aħjar mill-oħrajn. Jekk huwa hekk mhijiex karità fil-veru sens tal-kelma. Il-karità tfisser li l-ewwel tinżel. Tumilja ruħek, tinżel rib tersa lejn il-fqir, ħalli il-fqir iħossu daqshekk, mhux iktar minnek. Għax wara kollox u Ġesu. U iktar minni. U jekk nemmen li l-fqir u Ġesu, Ġesu u għall-fqir, ser nagħtih miżejjed li għandi. Ser nagħtih ħajnuna kif ġipu laħaq fuq. Jekk verament nemmen li Ġesu u għal-fqir u l-fqir u Ġesu, ma ħaġa waħda, nagħti l-aħjar li għandi. Fl-istorja ta' Samaritan it-tajjeb, is-Samaritan naddaflu il-feriti, tefa l-imbit, tefa z-żejt, dawwar bil-gos, no, bil-bandage, u poġġi fuq l-annimal, ħadu fil-lukanda, hemm tant dettalji li poġġu San Luqa biex jurina li verament għenu. Jekk ħanat il-karità, irridna tiegħek ċertu kwalità. U bit-bissima, għax Alla jħobb li l-min jagħti bit-bissima, mhix bil-geddum, bit-bissima. Jekk verament nemmen li fqir u Ġesu, ħa nagħti karità nagħtiha bil-kont, bl-ħabtit, bit-bissima, u nagħtiha mill-aħjar li nista'. Kieku naħsbu daqsxejn hekk aħna t-tobba, in-nurses, it-teachers, l-avukati, kull professjonal, kull meta din ngħinu lil xi ħadd fuq xogħol. Bħala xogħol ikun servizz bit-bissima nagħmluh dik is-sens tas-servizz li ngħinu lil Ġesu stess, minnu Ġesu il-fqir. Dik il-persuna li tiġi fenna tfittex l-għajnuna. U nispiċċa billi infarkarkom fl-istorja ta' Samaritani tajjeb, tiftakru fl-aħħar wara li għadda l-lejl joħsibu l-għadha fil-għodu kemm il-munita, kemm il-flus ħareġ mill-but. Tnejn. San Luqa jgħid ħareġ żewġ minut, żewġ dinari, żewġ coins. U tagħmel sitt
tal-lukanda, li jek tom fuq iżjed nagħtik, għax ma kellux iżjed flus, ta' kollox. Seta ta' one coin u baqa' b'coin oħra, għal bżonnijiet tiegħu. Però s-Samaritan it-tajjeb ta' kollox. Għax min iħobb, iħobb sakemm tweġġa' ftit. Mother Teresa, love until it hurts. Sakemm tweġġa' ftit. U meta tweġġa', ħobb iktar. Kien tgħid Mother Teresa. U meta tweġġa', ħobb daqsxejn iktar. Il-karità vera, l-imħabba vera, dejjem tiġi ċertu ġieħ, insemmi l-dummi kellattar, no redemption without blood. Jekk verament irridu nsalvaw ir-ruħna, jekk irridu verament nagħmlu xi ħaġa tajba, nkunu s-Samaritani tajbin, u jekk irid ikun kapaċi jibagħti ftit għal min iħobb. Dan jafuh ħafna, ħafna sew il-ġenituri. U r-raġel u l-mara miż-żewġin. Biex tħobb il-familja, tkun kapaċi tweġġa ftit uġieħ tbatija, tibżgħux mit-tbatija. Jekk tagħmluha b'imħabba, qegħdin tagħmluha bħal Ġesu fuss-salib. Dik it-tbatija kollha b'imħabba salva d-dinja kollha. Ħbieb, minnu Ġesu il-fqir. Tridu tiltaqgħu ma' Ġesu, ersqu lejn il-fqir. Ħassu madwarkom u l-foqra dejjem magħkom. Ersqu lejn il-fqir, ħobbu, ħobbu. Dik l-imħabba tal-ġemn u tintaqgħu mal-mulej u taraw kif jimdilkom qalbkom bil-paċi u l-fer. Dan Ġesu, il-fqir.